Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Hello guys, l-lum daqxej differenti, l-lum ħankellimkom fuq il-mumi tan-Nazca. Il-mumi tan-Nazca, mela, jena tkellimt ma' diversi esperti, tkellimt ma' biologist, tkellimt ma' pathologist u tkellimt ma' ġiġ tobba. Issa, jien ħatta mill-aspett tal-evoluzzjoni. Għal xiex għandhom 3 swaba u 3 swaba din dritti. U għal xiex għandhom 3 swaba oħra f'sijom. U ta' min jgħid li ta' sieqhom huma itwal li jagħmlu 80% ta' ġisimhom bħala tul. Jiġifieri s-sieq tagħmel 80% ta' ġisimhom bħala tul. Jiġifieri mis-swaba għas-saqajn għandek 80%. Issa, di kollha informazzjoni tistgħu issibuha. Mela, meta tieħu l-aspett minn mod tal-evoluzzjoni, inti ħassib li meta id-dolphins u l-baleni għamlu evoluzzjoni u qelba mill-art għal-baħar, daw ma tilfux is-swaba. Edin ġas moħbin wara l-flipper. Peress li il-flipper tkun kbira, daw jitwalu. Imma l-filanġis jiqpaw l-istess. Ġifiri jekk għandna 1, 2, 3 filanġis, dawk 1, 2, 3 filanġis ħajqpaw hemmhekk imma jiġu extended, ħajjitwalu. Mhux ma nżidux għadmu oħra, ġifiri jekk taraw X-ray ta' flipper ta' balena ħataraw li hemm qisu l-istess bħalma jkollna f'idejna aħna. U jekk tmorru taraw tad-dolphins u tal-orcas hija iktar prominenti fejn it-tam jidher qisu kważi bħal tagħna. Mela x'għandna? Għandna l-evoluzzjoni li tadatta għall-ambjent ta' madwara. Jiġifieri jekk jiena jekk kreatura ħolqien ħajprova jibdel l-ambjent tiegħu, jiġifieri ħajġi minn l-art tal-amfibju, meta tiġi għall-amfibju da ħajprova jagħmel evoluzzjoni. Ovvjament l-evoluzzjoni ma ssirx minnhom għall-għada, l-evoluzzjoni jaf toħodlok 20 ta' snin, eluf ta' snin. Imma jaf pereżempju wkoll l-evoluzzjoni taġġel bħal meta għandna żewġ tipi ta' penguins fejn kienu jaħsbu li daw il-penguins kienu totalment differenti, imma dal-aħħar skoprew meta qablu d-DNA u huma l-istess. Kull m'hemm xi variables żgħar ħafna li huma skont l-karta li qrajt within 30,000 years. Jiġifieri ma ħaditx l-evoluzzjoni daqskemm ħadet il-bniedem u hekk, kienet quite short għall-evoluzzjoni fejn daw bidlu l-kowt u ċertu affarijiet żgħar, però baqgħu bl-istess DNA. Mbagħad għandna l-slots. L-slots huma annimali interessanti fejn qabel kellna xi 5 tipi ta' slots u issa baqa' għandna 2. Għandna it-two-toed slot u it-three-toed slot. Issa, it-two-toed għandu għadma nieqsa minn onqu u naqri kbar mit-three-toed. Dik l-evoluzzjoni torina ġifieri li meta it-two-toed m'għandux għalfejn jġebbed onqu iktar milli għandu bżonn. Allura peress li għandu daw it-two-toes jaqbad u jiġbed il-branches u jiekol mill-branches għax uħarir ikbar mit-three-toed. It-three-toed insibu li għandu l-għadam tal-spine u ma kollha din hemm bħal kwalinkwa mammiferu ieħor, iżda onqu ħariera itwal. Ovvjament għax għandu l-għadma normali mhux nieqsa. Mela dak jorina l-evoluzzjoni li dan qed iġebbed iktar onqu. L-istess ħaġa bħal ġiraffa. Mela il-funzjoni ta' 3 swaba għal xi xeda hemmhekk. Issa l-funzjoni ta' 3 swaba l-unika ħaġa u l-unika xi ħaġa li stajt insib hija eżattament bħall-slot. Issa il-Peru it-tree line fejn hija it-tree line
daw il-mumi jinsabu above the tree line, jiġifieri jekk tree line qiegħda tasalaw fejn jinsabu daw il-mumi hemm ftit siġar għal xiex għax inti għandek l-ilma. L-ilma ħajjasal sa ċertu kwota, imma mbagħad mhux ħajqbad aktar il fuq, ġifieri dak jissejjaħ tree line. Meta l-ilma jasal sem, jiġifieri u jkollok tree line għax l-ilma ma jistax jitla aktar il fuq. Having said that, xorta jkun hemm veġitazzjonijiet u affarijiet oħra mill-umdità u affarijiet u hekk bħal hemm it-tempji tal-Inka. Il-tempji tal-Inka qegħdin mibnijin il-fuq mit-tree line. Mela, daw il-mumi l-unika ħaġa li jistgħu jagħmlu huma kif edna they grab. Jiġifieri idawru swaba mas-siġar. L-siġar ovvjament m'hemmx f'dal post. Hemm iktar arbuxelli żgħar u pjanti żgħar milli siġar. Infatti iktar għal videos ta' fejn daw il-cave systems kważi desert. Hemm postijiet minnhom li din 10,000 piet il fuq mill-baħar. Allura inti l-ilma mhux ħajtla 10,000 il-piet, għandek il-gravità tiġbdu l-isfel, allura ovvjament mhux ħansibu siġar. Dik l-unika ħaġa li stajt insib funzjoni għal daw it-tlet swaba, ġifieri biex jabdu mas-siġar. Issa, la m'għandniex siġar, x'inhu l-funzjoni tagħhom ta' daw it-tlet swaba? Meta ħarsu lejhom daw it-tlet swaba għandhom għadma żejda li ma tagħmilx sens. Ma tagħmilx sens għal xi inti tqis meta tiddawwar is-swaba daw ħajerġgħu ikollok biċ-ċoħra biex idduraw hekk. Mela meta daw jiġu biex jikunu ħajamlu xi ħaġa xi biċċa xogħol ta' kuljum tagħhom ma jistgħux jaħdmu sew. Issa, nafu li daw il-mumi kellhom jewelry fuqhom u affarijiet oħra li ma żmien ġew misruqa. U ngħid jiena kif tista' taħdem il-jewelry bit-tliet swaba. Hija ħafna ħard tista' imma ħadħodlok ħafna aktar ħin. Apparti minn hekk, il-bniedem huwa bipedal, jiġifieri moħluq biex jiġri. Meta annimal ikun bipedal jista' jkun iktar fast u reaction time aħjar minn four-legged għal xiex għax għandu iktar preferilija ta' vista. Xjara, għax inti jekk għandek four-legged ħajkun iktar baxx, għandek two-legged ħajkun iktar flori ħajjara iktar. Allura dik hija parti mill-evoluzzjoni. Mela, jekk dawn huma moħluqa bħal bniedem, jiġifieri għandhom l-spinal cord, is-saqajn, il-hip-bone, kollox eżatt bħal tal-bniedem, mela dawn huma magħmulin biex jimxu upright. Imma ma jagħmilx sens li daw jimxu upright għal xiex. Għax aħna jekk nieħdu il-mod ta' kif ikun żarbun ta' clown, dejjem tarahom kif jimxu li taħsabhom jisom penguins kif jimxu, mela daw letteralment kienu jimxu bħal penguins ma setgħux jiġru. Allura ma nafx sens l-evoluzzjoni, ovvjament l-evoluzzjoni hija stramba. Imma m'għandix sens ta' tliet swaba. Issa, hemm artiklu fejn dan jispjega li għandek il-mumi tal-American Natives, l-Indjani, daw kienu jitfru il-rabat tagħhom fil-fetal position. U daw il-mumi li nsibu il-Peru u postijiet oħra fis-South America, daw kollha jiġu mitfuna bl-istess pożizzjoni. Jiġifieri hemm korrelazzjoni. Seta kien ritwal fejn bħal mumi tal-Eġittu daw flok kienu jbattlulhom l-organi, għax ovvjament l-organi ħafna minnhom għadhom hemmhekk, kienu iħarbtu l-isma u jżidu l-għadam. Għal xiex? Mela, fil-kultura tal-Maja, tal-Inka, tal-Peru, dejjem insibu daw l-allat bit-tliet swaba. Issa aħna dejjem nippruvaw nikkupjaw l-allat tul iż-żmien. Kellna l-head binding fejn nabdu ġiġinjamiet u ndawruhom
mar-ras biex ir-ras tiġi imtawla, però funnily enough hawn nies li jitwildu biha li jkollhom elongated skull. Jiġifieri dak jindikalek li hija f'ximkien fl-evoluzzjoni kellna elongated skull li trace baqa' jidher fil-ġin tad-DNA. Reproductive cell. Mela, daw pratikament seta kien ritwal. Ritwal li itawa l-swaba tal-idej, l-swaba tas-saqajn, u kienu jitfnu hekk biex jisom tipo qed nikkupjaw lill-allat. Wara ħafna żmien, insomma, b'dil-biċċa xogħol għaddejja, nista' nikkonkludi għalija l-opinjoni tiegħi li huma hoax. Ħawmi Mawsan nafu li prova jippuxja biex imexxi l-informazzjoni l-UFOs fis-South America, fil-Mexico, postijiet oħra hekk, l-iktar fil-Mexico. Fejn rajna d-dokumentarju ta' Jesse Michaels u kif ukoll fuq Psychotivo Pavel tkellem ma' ġiex tobba, kif ukoll provajt nagħmel korrelazzjoni tul iż-żmien għaw Malta, postijiet oħra, x'in dejjem moħħi jaħseb jekk hawn xi ħaġa, jekk hemm waħda hemm tnejn. Bil-fors, ġifieri jekk hawn dal-Mike u dal-Mike huwa ħaj bioloġiku, jekk hu bioloġiku dan, bil-fors li tkun hemm ieħor, li tkun hemm kopja tiegħu. Hija impossibbli jekk xi ħaġa hekk ġiet mixxin. Li tkun hemm xi kopja jew minn provenjenza minn fejn ġej dal-ġin. Insomma, u bat naqra stejjer hawnhekk f'pajjiżna. Tkellimt ma' persuna li għandha 4 iswaba, tkellimt ma' persuna li għandha 3 iswaba, però daw kollha għandhom it-tam. Jiġifieri jistgħu kważi jiffunzjonaw daqs li kieku persuna li għandha 5 iswaba fil-verità. M'għandhom xejn inqas, just il-mod tal-evoluzzjoni kif tiġi fid-dinja u da m'għandekx kontroll fuq għal ħaġa. Imma mbagħad għandna stejjer oħra bħal ħeddiela, l-ħeddiela jgħidu li m'għandix daw iswaba, allura meta tipprova tifgak ma tkunx tista' tkun qed tannaqlek onqok. Imma insomma, having said that, nispera li l-informazzjoni li tajtkom tfittxu fuqha u ssibuha. Naħseb li nistgħu ngħidu li hija hoax. Ovvjament jekk is-sutt li kien hemm fuq il-mamis imur lura eluf ta' snin, jiġifieri dan ritwal li sar dak iż-żmien biex nikkupjaw lill-allat. Grazzi.